Fuq talba tal-isfijiet ta' Malta u Għawdex, Caritas Malta f'kollaborazzjoni ma' Caritas International qed tappella għal donazzjonijiet ta' flus b'risq il-poplu ta' Gaza li bħalissa għaddej minn tbatija estrema. Preżentament familji f'Gaza qed jgħixu f'kundizzjonijiet umanitarji katastrofiċi hekk kif qed tiżdied il-vjolenza u spiċċaw il-bżonnijiet bażiċi għall-għajxin. Il-Ministeru tas-Saħħa f'Gaza u n-Nazzjonijiet Uniti kuljum qed jirrappurtaw żieda fl-att ta' persuni mejta kawża tal-ġuħ u nuqqas ta' provvisti. Għal kważi 3 xhur l-għajnuna kienet ristretta minħabba ostakli burokratiċi, loġistika komplessa u vjolenza kontinwa u l-għajnuna li rnexxiela tidħol f'Gaza kienet ferm inqas mill-livell meħtieġ biex tnaqqas il-ġuħ jew isostni servizzi ta' salvataġġ bl-aċċess umanitarju jibqa' limitat. Sa mill-2023 Caritas International flimkien mal-kollaboraturi tagħha għenet aktar minn 1.7 miljun persuna f'Gaza permezz ta' ikel, ken u djar dinjitużi, ilma, sanità u iġene, għajnuna finanzjarja u appoġġ psikosoċjali. Caritas Malta qed tappella għad-donazzjonijiet biex titkompla l-assistenza tant meħtieġa fost il-Palestinjani. Id-donazzjonijiet jistgħu jingħataw ukoll il-kappillani fil-parroċċi biex jgħadduhom lil Caritas Malta. Id-donazzjonijiet jistgħu jingħataw sal-1 ta' Settembru li ġej.